Teatru Malta nieda l-programm tiegħu ta' produzzjonijiet teatrali li se jittellaw madwar Malta u Għawdex bl-iskop li jkun żgurat li t-teatru jersaq aktar qrib l-udjenzi mxerdin ma' gżejjer kollha. Il-programm jinkludi s-sem ta' għatta prattikanti tat-teatru lokali u artisti internazzjonali biex bekk tkompli tissaħħaħ il-kwalità u tissokta d-diversità fil-proġetti kollha. Fost dawn spettakli ta' ċirku ta' triq, masterclasses dwar il-monologi u festival għat-tfal bħall-opra għat-tfal bbażata fuq il-ktib ta' tfal ta' Klera Zoppardi, il-qtates ta' Maxxat bid-direzzjoni ta' Denise Mulholland. Fost l-oħrajn fl-istaġun ta' din is-sena nsibu kompożizzjoni ta' The New Victorians għat-tfakkira ta' ċentenarju ta' 7 Ġunju fil-Forti Sant'Irmu, ix-xogħol ta' Anthony Burgess, A Clockwork Orange, tradott u interpretat mill-ġdid tal-udjenza żagħżugħa kontemporanja u adattament għal palk tar-romanz popolari Pope John li se tittella fuq barra fil-fost tal-Imdina. Fl-isfond tat-teatru storiku City Lights fil-Belt Valletta li se jinbidel f'Boutique Hotel fix-xhur li ġejjin, id-direttur artistiku Sean Bohaġar spjega kif kontrarju għal perċezzjoni il-teatru f'Malta mhuwiex mejjed. Teatru naħseb jiena li qatt ma ħajmut għax kull ċivilizzazzjoni fl-istorja tal-bniedem ħasset il-bżonn li tagħmel teatru. Bħalma dejjem ħassu l-Maltin, ġifieri aħna kellna ħafna teatri fil-villaġġi, bit-teatrini tagħhom bin-nies li kienu jafuhom għax dak ir-rex tal-emmulawn. Ovvjament kien dejjem fuq skala amatorjali, ma l-amatorjali fis-sabiħ tiegħu u aħna nikkollaboraw ukoll f'dik id-dinja, imma anke d-dinja professjonista fejn żgħażagħ illum il-ġurnata qed jaħdmu f'bosta setturi teatrali. Net News tkellem ukoll ma' Elaine Falzon li ilha biss l-aħħar xhur isservi bħala l-kap tal-produzzjonijiet ta' Teatru Malta. Se tkompli l-ħolma li bdiet is-sena l-oħra. Huwa proġett fil-bidu tiegħu, jiġifieri l-ewwel sena l-2018 kienet sena fejn li minna Teatru Malta għamel ħafna xogħol u l-2019 se tkompli tibni fuq dan ix-xogħol. Teatru Malta qed inidi wkoll skema ta' season ticket, jiġifieri biljett wieħed li jagħti l-opportunità lil dawk interessati li jużaw biljett uniku għal produzzjonijiet u bi prezz ferm irħas milli kieku dak li jkun jixtri biljett għal kull produzzjoni.